nsik għax moħi dejjem jewdem bik dik it-bissima ta' xuftejk tant tiġbidni lejk u nibqa' noħla fil-moment nkun ma' ġembek u kuntent għaxejn it-tama f'dak il-jum illi tiegħi tkun u qalbi tkun mifnija quddiem l-ipokrezija li qed taħbi dil-verità qatt mhu se nkun kapaċi li f'qalbi nsib il-paċi u nemmen u naċċetta li din realtà ikonna ngħixu mifrudin qatt mhu se nkunu ta' xulxin ma' din l-imħabba tibqa' hemm qatt mi ser tintem u qalbi tkun mifnija quddiem l-ipokrezija li qed taħbi dil-verità qatt mhu se nkun kapaċi li f'qalbi nsib il-paċi u nemmen u naċċetta li di realtà u qalbi tkun mifnija quddiem l-ipokrezija li qed taħbi dil-verità qatt mhu se nkun kapaċi li f'qalbi nsib il-paċi u nemmen u naċċetta li di realtà